Għaddew 4 snin minn din il-leġislatura u għadna qed nistennew dan kif il-Prim Ministru wara dan iż-żmien kollu baqa' ma ta' ebda dettalji dwar il-proġett ta' trasport tal-massa, proġett li hemm referenza li anke fil-Viżjoni 2050 għalkemm ma nafux li ma' mudell ta' trasport tal-massa se jiġi żviluppat u meta se jibda dan il-proġett. Bil-Prim Ministru qed jgħid biss li l-proġett tal-metro jaf jiswa 3 biljun euro. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret b'ħafna pompa fil-Marsa, Robert Abela sejjaħ lill-midja biex jiftaħar x'għamel il-gvern tiegħu fl-aħħar 4 snin, iżda mkien ma semma l-kriżi ta' traffiku illi tul din il-leġislatura baqgħet tigrava sew. Abela naqas ukoll milli jfakkar illi 4 snin ilu u stess kien wieħed il-proġett tal-metro, proġett li baqa' biss ħolma fuq il-karta. Issa il-Prim Ministru reġa' qed jagħmel referenza għal proġett ta' trasport tal-massa li jissemma fil-Viżjoni 2050, iżda hemm imkien ma ingħataw dati jew time frames dwar meta se jibda jitwettaq dan il-proġett tant meħtieġ. Fil-fatt Robert Abela ddikjara ma' Net News illi għadhom għaddejjin l-istudji. Tidħol ukoll il-kwistjoni tal-vijabilità li hija waħda mill-istudji li qiegħda tagħmel l-Arop, jiġifieri meta tgħid li m'għamilna xejn. Issa jew tipprova tbella lill-poplu. Ġifri għadkom qed taraw jekk hix vijabbli. Bħalissa hemm studji għaddejjin mill-Arop li għad-ditta internazzjonali tal-ogħla livell ingħata mill-Ministeru għall-Finanzi. Il-funding meħtieġ għal dan l-istadju li jmiss tal-istudji tagħna tħares lejn dak l-istudju li qegħdin nagħmlu bħalissa sensiela ta' studji avvanzati li hemm għaddejja wkoll. Dwar dan is-suġġett il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg kien ċar ħafna fi kliemu fejn wiegħed illi mal-ewwel 100 jum ta' Gvern ġdid Nazzjonalista jiġi varat il-proġett tat trasport tal-massa bir-riżultati tiegħu nibdew narawhom fl-ewwel leġislatura.